F'Diċembru il-Gvern permezz ta' Malta Enterprise se jkun ta' 40 miljun euro fajnuniet lill-eluf ta' intrapriżi li joperaw f'pajjiżna u li ġew milquta mill-effetti tal-imxija tal-COVID-19. Għax-xahar ta' Diċembru ser inkunu qegħdin nagħtu 40 miljun euro fl-iskema tal-Wage Supplement u anki fl-iskema tar-rifużjoni fuq il-kontijiet tal-elettriku. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Malta Enterprise ġie spjegat li apparti l-għajnuna tal-Wage Supplement, il-Gvern ħareġ ukoll 6 miljuni u 300,000 euro li jagħmlu parti mill-iskema l-kontijiet tal-enerġija. Din l-iskema li qed jibbenefikaw minnha eluf ta' negozji qed tagħti sa 50% lura mill-kontijiet tad-dawl u l-ilma tal-istess negozji kif spjega il-kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise Gert Farrugia. Mill-lat ta' sistema ta' rifużjoni fuq il-kontijiet tal-elettriku tan-negozji qed noqtu madwar 6,000 negozju bħalissa illi rajna l-applikazzjoni tagħhom u ħankunu qed nagħtu f'dan ix-xahar stess ir-rifużjoni fuq il-kont tagħhom li jimpjegaw bejniethom madwar 30,000 impjegat. 33% tal-applikazzjonijiet ġew minn intrapriżi tal-wholesale u beħ, 27% tal-ikel u l-akkomodazzjoni, 16% tas-servizzi u 8% mill-manifattura. B'kollox din l-iskema ser tolqot kumpaniji li impjegaw 24,410 ħaddiema f'Malta u 1,396 f'Għawdex. Fl-istess ħin f'Jannar ser jerġgħu jitqasmu l-vouchers tal-100 euro lill-poplu Malti u Awċi. Dwar il-Wage Supplement, il-Ministru Mirjam Dalli spjegat ukoll li sa issa diġà tqassmu 320 miljun euro f'għajnuna li 17,000 negozju li m'għajnuna salvat eluf ta' impjiegi f'dan iż-żmien ta' sfida. Fil-fatt waħda mill-ewwel deċiżjonijiet li ħadd flimkien mal-Malta Enterprise huwa li f'dawn iż-żminijiet ta' festi kemm jista' jkun noħorġu dawn il-pagamenti qabel. Naf kemm dan iż-żmien huwa importanti għal sidin tan-negozju u l-intrapriża f'pajjiżna, naf kemm kienu qegħdin iħarsu lejn dawn iż-żminijiet anki b'ċertu concerns, b'ċertu tħassib u allura ridna li naċċertaw ruħna li ikollhom il-likwidità meħtieġa u anki jkunu jistgħu jħallsu l-pagi tal-ħaddiema propju f'dawn iż-żminijiet ta' festi.